Meta fetaħ id-dibattitu dwar it-tisħiħ tal-istituzzjonijiet, il-kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija ressaq minn ġdid il-proposti tal-Oppożizzjoni u tas-soċjetà ċivili fid-dawl tal-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia ġimagħtejn ilu. Minnu fih, Sur Prim Ministru, għandek tqum u tajt lil din il-Kamra li t-talbiet tas-soċjetà ċivili li għamilna aħna wkoll għandhom jintlaqgħu. Għandu jitkeċċa l-Kummissarju tal-Pulizija tiddikjara li n-nuqqas tal-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali jieħu l-passi u li jmexxi kien doverus li jekk jagħmel u li wassal biex effettivament abdiga mill-obbligi tiegħu f'dati lilu mill-Kostituzzjoni mhumiex aċċettabbli. Minn barra l-miżuri immedjati Adrian Delija sejjaħ ukoll għal tibdil fil-liġijiet li jista' jsir fi żmien 6 xhur. Fosthom tibdil fil-ħatrijiet tal-ġudikatura bl-implementazzjoni tar-rakkomandazzjonijiet tal-Kummissjoni Bonello li l-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali jissaħħaħ iktar poteri għall-FIU li jiġi biex inħatar maġistrati inkwerenti bil-poteri li jistħarreġ każi ta' korruzzjoni u jiġu indirizzati prattiċi korrotti fil-ħatriet bla rażan mal-Gvern f'positions of trust. Fl-ħarnet il-kap tal-Oppożizzjoni sejjaħ biex fix-xhur li ġejjin jibda l-proċess ta' tibdil istituzzjonali u kostituzzjonali bit-twaqqif ta' Kumitat Parlamentari u l-Konvenzjoni Kostituzzjonali. Dawn il-proċessi għandhom jintemmu sa mhux aktar tard mill-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u l-Kunsilli Lokali biex f'każ ta' bżonn ta' referendum dan jittieħed ma' dawn l-elezzjonijiet f'Ġunju tal-2019. Kompla li din is-sena kellha tkun is-sena ta' Malta bajnejn l-Ewropa u d-dinja fuqna bil-Presidenza tal-Unjoni Ewropea. Minflok għajnejn id-dinja huma fuqna għal raġunijiet oħra. Minflok sfortunatament kienet is-sena tal-Pilatus Bank. Minflok kienet is-sena tal-iskandlu tal-FTS. Kienet is-sena tal-bombi tal-karozzi, bombi li ħallew vittmi, imma marru żoltaw f'ebda arrest. Minflok, b'soba kienet is-sena tal-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Adrian Delija qal l-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia u konsegwenzi ta' dak li ġara fl-aħħar snin. Dan ma kienx avveniment waħdu li seħħ b'kombinazzjoni. L-Oppożizzjoni flimkien ma' soċjetà ċivili qegħdin iħarsu lejn dan l-assassinju bħala riżultat bħala konsegwenza ta' dak li kien qiegħed iseħħ f'pajjiżna, mhux bħala kombinazzjoni, mhux bħala xi ħaġa li ġrat waħedha lil minn kull kuntest, li ġrat għax f'daqqa waħda xi ħadd fettillu illi jalqilha ħalqa. U qal li dan il-qtil wasal għaliex l-istituzzjonijiet tant iddajfu li xi ħadd ħass li kien b'saħħtu biżżejjed biex iwettaq dan l-att b'impunità. Qiegħed ngħid li l-istituzzjonijiet ta' pajjiżna iddajfu taħt għajnejn kulħadd illi xi ħadd ħassu b'saħħtu biżżejjed biex dan il-qtil seta' iseħħ, seta' jażarda illi jagħmlu f'pajjiżna. Il-kap tal-Oppożizzjoni qal li f'Malta issa għandna l-kultura ta' xejn mhu xejn. Dam diversi każi fejn sar tnawwir tal-ġustizzja b'ebda azzjoni ma tittieħed kontra Kix Kembru Konrad Mizzi u lanqas kontra Jimmy Magro. Issa għax hemm pressjoni u 11 xahar wara li feġġew l-allegazzjonijiet, il-Pulizija bdiet taġixxi u resqet lill-ex canvasser tal-Ministru Evarist Bartolo fuq akkużi ta' tixħim. Iżda qar minn hekk fil-każi tar-rapporti tal-FIU mhux tal-li ma sar xejn tal-ġurnalisti li kixfu n-nuqqas ta' azzjoni kienu medda bi proċeduri kriminali. Adrian Delija qal li l-Oppożizzjoni se tibqa' tkun il-vuċi tas-sewwa. Aħna ser nibqgħu nkunu il-vuċi tas-sewwa f'din il-Kamra, Sur President. Aħna ser nibqgħu nresqu it-talbiet tagħna li issa saru wkoll it-talbiet u għalhekk qegħdin illum tas-soċjetà ċivili f'din il-Kamra bħalma qed nagħmlu llejla u bħalma se nibqgħu nagħmlu sakemm il-Gvern li jisma' fl-aħħar jibda jwettaq.